Award numru 6, Mrs. Nelson. Kella bżonn tiġini b'wiċċ il-ġid. Ħares, mhux għax qed nibżatat ngħid hekk. Da żgur li le. Fi Sptar kien bħal mewdan ta' San Valentino ser ikollok attenzjoni personalizzata. Wasalna? Ners, provalu daqxejn dawn il-pilloli. Għandu jmur tajjeb biju. Kollu sew profs. U inti sur kalafato, jaqaw qed tara l-Anġli, għadek ma waqafx titbissem. Vintok ta' għal daqxej ma qabadni xi professur. Għandik raġun ta' imma minni meta rajtek tilaba ta' wieħed mitluqek ma flaħċ iktar. Jo għadkwid. Dek dajta rasih bi vera attur tajjeb. Ħanajlek ta' ma nafx zamni billi ninfaqal kollox. Għadħan iftakarx qal. Kors tal-pilloli għall-enerġija għal. U xiek, smajt pali jien? Kors ta' pilloli ta' tħarrik. Biex jgħinuni fit-tel għali għandi. U hija mhux xi ħaġa. Ġibni għazewċ. Inti mhux hekk rid. Biex fuq il-parir tiegħek. Kollu ħtieta ta' dik l-infermiera Teresa. Isma' ġennitek rasta. Oh, Teresa, l-ħin kollu u norqod. Wiċċa u d-damajnejja l-ħin kollu. Tara xej. Ara vera ħasra li tara bċaraġel bħalek hekk isek ħaxu. Tifqanix, ta' tifqanix għax jiena kull fejn ara mara isni ġbara. Laqqas temmen. Imma kull min jarak jaħseb li il-latija kif kollox qiegħda. Missa daqsek, issa dal-kors li qed nieħu naħseb li għandu nimbuttan il-qudiem mhux ħażin. Bil-pillo li żgur. U mbagħad Teresa mdefsa fin-nofs jkollok bżonnhom ħanajdlek ta'. Isma', kurzità. Inti minn dejjem hekk kont? Minn dej. Ommi hekk tajt. Illina kull meta nara mara dejjem nimxi rasi baxxa lejn l-art. Mhux talli hekk, kont żgħir kont nara tifla fit-triq, kont nidħol nixdil ġewwa. Mbagħad faċċat Teresa. Teresa. I u l-ħarsa tagħha. Immissa beħseb nifalfarriċi, ta'? Ma jidilekx li naqra tard biex toqgħod farfarriċek issa. Issa daqsek. Jo, jekk kalma, ara, għamel da kollu li qed tajt. Imma ara ma nismax li għamil xi praspura ta'. Jiena nippreferi noqgħod nisimak tirrakkonta l-affarijiet li tagħmel u daqqiet ta' ponnu nisħajlek xi rambo milli nisma' li għamil xi praspura b'dak il-pinnoli li se tibla ta'. Iva? Se nibda nkun fl-offiċċju mela. Tkun tista' tkellimni tul il-ġimgħa kollha. Iva, se nkunu qegħdin hemmhekk biex nilqgħu l-ilmenti tagħkom. Kollu sew. Basta ċempera l-appuntament, Grazzi. Grazzi ħafna. Saħħa. Ma tistax tgħid li nieqes mill-enerġija mhux hekk? Imma mill-melt nieqes żgur. Insomma, il-professur eżaminaħ u ddeċida li jibdilu kors ta' pilloli. Tajjeb, la professur iddeċidek, aħna mhux ħammorru kontra l-kelma tal-professur, ma issa niġi miegħek u għajdli x'pilloli sa nagħtuk, tajjeb. Imma qabel ċens xtaqtek tiċċekkjali. Fejn? Fejn noqgħod bil-qiegħda. Ma jistax ikun. U ejja ċens, naf li tinqalal dil-biċċa xax kieku ma kontx nistaqsik żgur. Ninqala biex niċċekkja wara, imma għażelet nemmen il-widnejja. Assit tal-karozza kont qed ngħidha. Assit tal-karozza. Qed tifix kienni waqt is-sewqan. Mela probabbli qabżitlu xi molla bħalma ġili taqbes lili. Tara diġà jaf minn armara. Awħa, hawnhekk għandek iċ-ċwievet, tmur iċċekkja. U kif tlesti, ejja sibni l-ispiżerija tajjeb. Iva kollu sew nes wassallu ħalli f'idejja. Prosi. X'waħda ta' mażetta kont se noħroġ. Li kieku l-ignoranza tixel hawn Malta ma jidlam qatt. Interessanti din l-espressjoni. ċertu klijenti jipretendu li għandhom ifiequ mingħajr ma jagħmlu l-kura. U l-kors tal-maġija qatt ma ħadtu int. Tifhimha li dak li jkun jipprova jevita l-iskomdu u id-dwejja li ġib il-kura imma. U tilqas qed tagħti każ dak li qed ngħidlek. Donnok ingranajt sew inti mhux ħażin hawn. Kif sejra? Darbtejn u nofs aħjar milli xtaqni ċertu professur. Ara, ejja nagħmlu patt. Illi meta nkunu hawn nitkellmu biss fuq dak l-għandu x'jaqsam mal-isptar. Ftehemna? Kollu sew, ftehemna. Ara,
fuq il-karta u il-ment. Kmieni? Il-ment ġej minn wieħed li ġibi xara pazjent ħabib tiegħu. Dana qed jgħid li meta ġie ma sabx fejn ipoġġi bil-qiegħda. Allora? U konsegwenza ta' hekk qed jgħid li qabdu wuġieħ kbir f'daru. Ma jgħidillek xilli dan il-ment banali? Skużi taf, dan huwa l-ment ġej minn membru tal-għada li tagħha jien rappreżentanta. Membru U fantasma. miskin qed jgħid ukoll li dam aktar minn nofsija bil-wifqa fuq riġlej. Jekk hemm bil-wifqa, bil-fos fuq riġlieħ li dikolli? Osservazzjoni vojta ruħi. U dana qed jgħid kien ser tajbati bl-artrite. U qed jilmenta wkoll li stenna aktar tolleranza minn min suppost u edukat. Għax kif poġġa fuq it-tarf tas-saqqu? Nerż vassallu ħatfitu bleħen arroganti. U jgħidlu. Tajba wkoll, flok ma tissimpatizza miegħu hej. Jien jidilli li nerż vassallu, kella raġun tikkorreġih. Ir-regoli tal-isptar ma jippermettux li l-viżitaturi joqogħdu bil-qiegħda fuq is-sodot tal-pazjenti. Taf sakemm ma jsirx immawx, sakemm jiġu provdut il-putruni fejn il-klient ikun jista' ipoġġi bil-qiegħda. So, żejjed, jien jidir li hemm siġġijiet biżejjed, m'hemmx għalfejn ikollna l-pultruni wkoll. Kolla sew, nimxi mod ieħor mela, aktar bil-miftuħ, aktar trasparenti. Sa ġejja bil-lingwaġġ parlamentari wkoll u ħallina. Proposta tal-għaqda viżitaturi tiġi rrifjutata. Il-professur Paul Bonello li bħalissa qed imexxi tim mediku fl-Sptar San Valentino iwaqqa' żufjed proposta tal-għaqda, ċoe il-ment ta' membru. Nista' nkun nafu għax qed titkellem issa. Stqarrija li ħanibat il-istampa għada sur professur. Bis-serjetà qed tgħid, toħroġ stqarrija hekk għal sempliċi raġuni flok pultruni għandna siġġijiet. Ma tistax taqbad u tieħu deċiżjoni hekk ta' kaf. Badi ma ħallejx tixtri oħra x'nażel u xejn. Kollu sew. Ara, tieni ċans għandi biċċa xogħol neħlisa, imbagħad nkomplu nitkellmu fuq dan l-argument wara. Grazzi ħafna sur professur. Ftakar li għadek ma rbaħt xejn. Tajba di, għara kem daħħu dawk li kienu għet jaraw id-dram. Taħs kulli daħħu għalli xiena, bizbar. Biex noqtu l-assassin flok bil-pistola għalix bil-sekkina, l-istali hekk. U xaħat minn ġewa mill-lek kossa sparatura ta' pistola. Nisma, pum! Dak il-ħin kif rajt is-sekkina jena l-laħwad. Sparat is-sekkina! Kiex minn għalik terraġa l-isbal tal-isparatura. U tittarassala dak il-ħin, minn kulħadd infaqajtħa u qed ngħidlek minn dram biddiltu l-hom farsa, tista' taħseb il-portina għalqet wara 2 minuti. X'ġara? Spiċċajt nagħmel kollox, hawn nara ċeħlew. Burdnar bħalissa. Nista' nkun naf x'inti tagħmel dik l-iżgampella fuq il-wheelchair. Ma tajx jattak tal-qalb tajt ċens. Xi tidu jiġrila? Batu nebija isfel. Missu jarak il-professur, iwa ta' raġel toħroġ ġovan, bħal maħriġ ta' raġel laħħa darba, meta rak għaddej bil-wheelchair mimli files. Għaddi kun inti mlebleb biex xaħat jorek il-bib ta' barra u. Ukoll, mela le? Nispiċċa nitkeċċa minn fuq. Jekk sa tibqa' sejjer b'dil attitudni tiegħek, hekk sa tispiċċiva. Imma dak taf għaliex u x'ċens. Għax aħna li naħdmu hawn ġew mhux kapaċi neqfula u waħda u żew. Kieku għandek il-ħin u nitkellmu naqra tara kif ma jibqgħux jittrattawna b'dak il-mod. Ħin għandi, Giovanni, imma taf għalfej biex immur fuq number 2. Ħalli nkompli nqassam il-pilloli lill-pazjenti. Fadal li nagħti tal-pazjent billi kalafato. Kull meta ntektiklek dwar id-drittijiet tagħna, taqleb il-kliem ċens. Konfondix. Għad jiġi żmien, Giovanni, meta nieħdu d-drittijiet tagħna. U issa da barra sebt l-iżgampella u naħħija minna ma xakkarak il-professur. Taħira u toħroġ. Move. Renzo, meta ġej bil-pinno li ċenso? Nasab baqarijiet. Għawlu li mallem, kieku għad tiġina b'xi trolli pastizzi inti ċen. Jew xi Swissroll. Ħallu nitqabżu li xintkom ta' biżet qabbiż li ġovan dolodu. Xejn ma tistax tara. Ejjem jaqred, ejjem irid. Jippretendi għaliex jiena l-ħaq direttur ħaddiem. Dan din naqdiħ mill-pexxu. Mill-koxxa ċens. Insomma, mill-koxxa għati qabbiżi li witellaħom li taf x'affarijiet daw. Xej, immin għalih li dat it-tagħmel hekk kif ifettellu moħħu.
U xi kultant iġin il-ħajra li nirreżenja, taf. Imma mbagħad l-għada s-sebbaħ tbiddel id-deċiżjoni. Ma nirreżenjax, taf għaliex. Taf, Inti taf? Ma nirreżenjax, għax bekk bis-saħħatek. Inkun naf x'inhu jiġri hawn fl-istaff. ċensu ħares ħadmu. Imma xi kultant ngħid isma' aħjar buwar win taf, għax lan kun naf bid-drittijiet u laqqas blema weċ. Imma żomm, u mbagħad ngħid dwar win jien, u mbagħad ma tidħolx iċ-ċensura. U hemm id-deċenza pubblika wkoll. Fil-każ u bat il-bsuni ġagaga u ma b'stamel. Hawn ħa għandek dawn inti huma. U iwa sebtaw tajbin. Għandek dawk iwa li. Dak għandek mur tajjeb bihom taf. Għalija ma xejn. Ejwa għandi, imma mhux jiena, Nezwa sallu għandha injection lestali. Mela ħasra tfakkarnix. Tajt kemm waħwa. Isma' dawk qed tittieħu sewwa tnejn kull siegħa. Kemm qalli ejwa inti ħu tnejn. Tnejn kull siegħa anke bil-lejl taf. U għandek mur tajjeb żgur u mbagħad wara kellimni. Ta' kemm sajjeb porka bihom. F'kelma waħda għandna mrajt daqs qattusa f'jannar, wieħed nitlaq u tnejn naqbad. Mbagħad iltqajt ma' Steve u ġibidlek ir-rigni. Iżżewwiġtu bqajt noqgħod miegħu l-Ingilterra. Kemm iddum tiġri u tiċċaċċra b'dak u mal ieħor. Minnu mejjed tal-qatra u minnu mejjed fis-sakra. X'inhi? Għatlek u spiċċajt hawnhekk biex tispiċċa tqalla tiegħek fuq dan l-iskol fil-Mediterran. Rittu Malti, mir-raħal u mammet fil-parroċċa ta' Nata fuq, għax għadni sallum inżomm magħhom. U bħal metlek, peress li m'għandix familja, krejt flet u bqajt noqgħod ġo fih sakemm għalaq li żmien biex niġi hawn. Isma', inti tidher daqsxejn mħarka wkoll ta'? Mħarka iva, għax il-gwardjani lokali għadhom kemm ħarkuni għax ħsilt il-bankina għarru tixtħallini Nadja. U ejja, xebba, taħdem, karozza tiegħek, dar tiegħek. B'daqshekk. Ma tix tiġi tgħidli li m'għadek xtritu? Għadni sissa, indur unħuf mal-qaddisin irġilu nisa biex forsi xi darba jisimgħu it-talb tiegħi. Imma sissa ħadd għadu ma ġiex naħseb kollha neqsin mismieħ lanqas ħaq dawk ix-ximat li ħlejt. U le, l-importanti li ma taqtax xisek, Teres. U nibqa' bitti qambexqa, noħlom fuq ruxmata prinċpijiet u kavallieri, twal, osra, ħoxnin, irqaq, sbieħ, koro, insomma, taf inti aħna n-nisa, imma sissa għadu ħadd ma ġie u ti qambexqa biżbaqat. U le, li ma sarx sissa. Isir fil il-mit-sena meta l-Prim Ministru u kap tal-Oppożizzjoni jiġu jippreżentaw lil bukketti tal-fjuri. Vera fi ktibt. Ejni naqra. Mela, le nżel bil-mod. Isma' Nadja ħanajlek ta' għaw pazjent, donnu tefajneħ fuqi. Tara. Iva, u battu jnemmisli. Meta jiena nżil ta' posta taħt is-sodda ta' parsi ħanġib il-patella u battu. Mela xin tistenna l-lura? Ħadd lifu. Flima sens imma. Li rabbi naqra l-ħila u jkellimni mhux meta jarani xejn ibaxxi rasu. U kemm inserta mustida? Isma', ma nagħmlux mod li inserta wieħed minn dawk l-iskrupplużi tal-aqdietu. Jew raġġi ħarġin minn wara widnejh. Fih tal-aqdiet. Issa ħawatni Teresta. Għax ħanajdlek, dak anke l-ħabs kien kollu muskoli u tpinġija. Imma mbagħad meta tersaq ma raħdeħ, jagħmel taħtu. Skers mela ħin m'hemmx tara. Jekk mill-bot kollu sew, għax lanqas jerħaq jarani, imma mbagħad hija meta nersaq leh biex forsi nitbissimlu. Biex turih. Bin-nixfa li għandi baxxi rasu jibewweċ lem biex tara kemm hu bastiz. Torok. Ara ħanħallik Nadja, ħankompli narak aktar tard. Grazzi ħin. Tajdixlek, għax rajtkom tħarsu lej xulxin u titbissmu b'mod malizzjuż. Rajt ħażin. Int għandek bżonn tmuran speċjalista tal-għajnejn u jagħmellek muċċali. Fissazzjoni din tiegħek. Alluċinazzjonijiet, disturb mentali akut. U jien li kont minnek nirringrazzja għal li minix miżewweġ ma' mara ċerċura. Dak talent li lilek kien ikabbarrek il-personalità. Imma m'hemmx tagħmel. Le, iżda żgur li hemm x'tagħmel. Biex ngħidlek is-sewwa jiena kont qed nikkontempla li Li tieqaf minn dal-paroli żejda darba l dejjem. li nitħabbeb ma' Ners Vassallo biex nieħu kors ta' pastazuna u mbagħad tara int. Ara Pamela, tinsiex li fuq kollox konna għamilna patt. X'inhu x'pattu għaliex? Il-patt li għamilna li meta nkunu hawn ma nitkellmux fuq kwistjonijiet familjari, hawnhekk jiena nkun il-professur Paul Bonello u inti l-presidenta tal-Aqda Viżitaturi. F'kelma waħda, il-batti bekki bejnietna ma jsirux hawn fl-isptar. Suppost isiru d-dar u x'tassew. Daqshekk u Mela prosit. imxi ħankomplu d-dar, sur professur.
ħsib xogħol ieħor ġovan. Ma kellimtux kif jixraqlu għax bżajt li niskandalizza lil innifsi. Mela, sur direttur ħaddiem għadek ma tafx li nomri u żmieni qattajtu innaddaf u nsefter u nħabbat wiċċi mal-pazjenti. Mela, aħjar jara s-sur ċensu kif se naraw kif ħan ispiċċaw dil-biċċa xogħol tal-flessibilità, dik għandu jara sur ċensu. Sur Zovan! X'waħda? Sabda Barbara. Għaw saħat! Għaw saħat! Aw jiena, imsal nifsa ħajja. Is-sur Zovan! Eh. Is-sur Zovan! Għattolok issa qedna l-feka l-għasi! Inti xċejta, mela. Intu mux suppost qiegħed wiċċek il-fuq fis-sodda x'tak, x'inniel tak. Tiksib nejs! Tiksib nejs X'ma jaħasna dik mek, x'balik ti mux diġà mikxuf. Xiex jafek ejjaddana l-awġew, dak li għandek tajli. ħlabt ħalba sur Zovan! ħlabt ħalba! Nistaqna tolbok fabul! Lejli kont se ngħidlek x'titlobni. Għallis qed toħodha daqsek bikbila sur Zovan! Għax il-papuli jissimol ta' tmur titlobhom l mhux għandi. Kollok suzzati, Jien, u inti le? Inti bużullotta. Minn fuq s'isfel bħalissa ċum. Naf li għadek ma tlix tak. ġibli fa' sejsitzu, ħana qobbel edha sa' tattini si wahda. Saġġenni li għalġi. Poġġija. Jasla, laqqas jien stess ma naf jasla sur Zovan. Nella nisir pepposu, tasna li f'daqqa waħda silt puli. Bis-sodda. U sibt luħinez li ma l-isptal kollu kastaw b'kem nimsi. Bad f'daqqa waħda. F'daqqa waħda ħassejt bħal sibta straordinarja li kull marra li bdejt nela qotti ma jnejja. Fili, imlebleb bis ninħak ma se waħda sur Zovan. U dan kif hekk? ċum, bum! X'ċini ieħor da? Sini siħol, kemm inti Jolant, laqas bil-Malti ma daf. ċum, bum jiġifieri hekk f'daqqa waħda. Sur Zovan jaħasla ikollok ħlina minni u għana s-seltamer għallis ma nistax noqgħod bikwieti. Mela hawnhekk sibna xi ħarem. Isma', inti ma kontx hekk meta dħalt hawnhekk. Naf li ma kont sekka għattolok emmissajk. Jaħasla għala s-seltamer sur Zovan, għala s-seltamer għas ma nistax tikkalma, ma nistax tikkontrolla. Bissa mur iċċempel il-professur u ngħidlu x'aħjar nagħmlu nispjegalu dil-biċċa. Il-professor, lej jaħasla, mux dak li l-lejt Biex nista' nagħmillek aħjar minn hekk jiena. Lejtek tillanza li ħasla, bis nenħak ma se waħda tkun minn tkun, jew ma Nels Masalla, jew ma Teresa, jew ma Mrs. Pamela Bonello. X'Panello? Il-bala tal-professor! Bissajjer demonju! Le ma l-ċim bissajjer. Il-litniċ li kan niflaħ. Il-litni nħak ma se waħda. U ma noqgħod bikweti qabel jirnessej li Zovan. Ejja law, demonju, fejn sejjer, ejja law, demonju. ċens, Nifaħ li rakt ix-xawwat. rajtu? Rajtu? Lil min rajt? L-ċinis, qed jiġri kemm jiflaħ ma' kull imkien u wara kull waħda li jara. Jiġri. Pulizija, ċens, namlu rapport il-pulizija. Ara, ekkalma u ħallek mill-pulizija, trid. Jiġri u mitluf minn sensi għal kollox. Jiġri u mitluf minn sensi ħiċ-Ċiniż. Ma jistax ikun taf. Naħliflek fuq l-irġolija tiegħi, ċens. Mela ma tantx għandek fuq xiex taħlef. Ma nix biex għattem minni, ċens. Għax ma jistax ikun, iċ-ċunk bħalissa jinsab wiċċu il-fuq għax tajneħ kors ta' trankwillaturi sewwa biex joqgħod kwietu laqqas jista' jiċċaqlaq minn sodda qiegħed hemm stiratu jekk ma nqajmuhx aħna ma jqum żgur dak. Qed ngħidlek ġenninni u bellaħni, ċens. Waħħal frasu li jrid waħda biex jinfex jinħak magħha x'waħda di. Għara saħallek mhix waħda dinijiet u kalma diġà għatlek, fimt? Nikkalma meta naf li fl-isptar għandna pazjent mimli f'boxla xjaten ġo fih. Mhux tal-li qed jiġri wara kull waħda, tal-li mitluf minn sensieħ. Ninsabu f'periklu kbir, ċens. Santa Barbara, x'waħda din? Żdidet waħda din oħra, ma x'waħda din tiegħek. Ċiniż naqta rasi Teres. Iva, kollu kemmu. Tara ċens. Jien ili ħasra nitlob biex naqla grazzja. Li jinqala xi ħadd jiġri wraja? Ma mhux hekk x'waħda din. Tajd li qalbi l-grazzja bil-maqlub lajta. Nista' nkun naf x'intkom tbażru intkom it-tnejn, eh? Jien ili ngħid u nitlob.
Li kollha xi ħadd jiġri wraja? U da xi ħadd inqala. Imma mhux bħaċ-ċunk xi waħda dejn jiġri warajja, anzi ma nafx jien kif irnexxieli niżgiċċalu. Isma' danna vera li qed tajdu għandkom. Da għadu qed jaħseb hekk jemminx jew le taf teres. Kollu sew, kollu sew. Għajdu li fejn qiegħed issa. Ma nafx min jista' jgħid, imma jiżab kullimkien jidher. Isma' ħejja, hemmkom sa żdumu tiżżufjettaw bejja aħna fuq iċ-ċunk qegħdin nitkellmu jew fuq Sant'Antnin qed jidher fejn qed jidher. Assa tqabżu ili issa tafx. Ma kullum kien qed jgħid xi ħin qed ikun żgur, issa qaraw sa tagħmlu. Tiżatta tikollok ċens, x'ħan nagħmlu? X'sa nagħmlu? Xi trid tagħmel insibuh qabel ħarbtilna Sptar u xi trid tagħmel? Il-ġiri ta' ċunk kien jonqosaw, mhux biżejjed għandna x-xogħol jiġri bejna hawnhekk. Kollha sew, mela ċensu żżata trid ikunu. Tajjeb, ċensu żżata tieħu ħsieb din l-affari wkoll, mela issa tridu tisimgħu x'sa ngħidilkom jien. Int, mur fiċ-changing room u qed hemmhekk stenna l-ordnijiet tiegħi. U inti ejja miegħi, ħalli jekk naqbdu, flok noqtlu żommnijiet. Tajjeb tlaqna, mur ejja fuq xogħolkom tlaqna, imxi. Inez Vassallo! Nurse! Nurse Vassallo, ne? Nurse! Nurse! Kif inidi? Mhux hekk biss profs, imma bħalissa qed jiġri mal-isptar kollu isu żiemel sfrenat u ħadd ma jista' jżommu. Ġifieri ma jista' jżommu ħadd. Jiġifieri ħadd ma jista' jżommu. Ħanajdlek profs, jien qed nibża mmort fuq numru 6 ta' biex nagħti titwila. Nagħti titwila mill-gallerija għal ġol parking u jekk tara ma qed jarak ħadd iddabbar rasek lejn id-dar kif tagħmel is-soltu. Profs, biex nagħti titwila lil Mrs. Nelson. Imma din mhix lealtà, skużi. U dal-povru ċung għaliex qed iġibruħu hekk. Ħan ikkorreġik naqra profs. Qed ikkorreġini għaliex. Għax mhux hu l-povru da, imma aħna. Inti mid-dera taf xi ħaġa aktar milli qedli. U għax biex nqermijak profs, anki wara jipprova jiġri. Tifhimni int ma nistħix minnek. Mela dan ċung bil-fost li qed ibati mill-ġibdiet maskili eċċessivi? U ċensu fejnu? Iċ-ċensu qiegħed ma' Ġovan jiġru mal-isptar kollu jippruvaw isibuh u jaqbduh, imma l-ewwel irdu jsibuh ta' Allura dan ċung f'daqqa waħda sar hekk invisibli. Ma għadek metlix il-għalix dan ċung qed iġibruħu b'dal-mod. għax qalu qabżitlu ċing għandikum u qed jipprova jaqbad ma' xi mara. Mela, x'ġara? Kseb, l-isptara dejjem disastru u inti hemmhekk bil-qeda frisk isek ħassa, isu ma tiġi xejn għalik. Frisk ħassa xejn, fuq iġber biex ngħid ukoll, Dr. Trappen. Ħatibqa' mċappos hemmhekk bil-qeda isu ma tiġri xejn. Xi trid nagħmel issa nqum imur niġri forsi naqbdu jell il-ċung mela jekk ħallini. Gur, immaġina l-ċub ċaqliqa sessuali eċċessiva jiġri kemm jiflaħ warajja. Avija, komplix, nista' nimmaġina. Allura ħatibqa' hemmhekk u mħaffef. Xi trid nagħmel issa noqgħod nistenna lik billi xalli bħal Sansu mhux biex iwaqqa' tempju imma biex iwaqqa' l-Sptar San Valentino, forsi ċung jaqaf bil-ġiri u naqbduh ma jkomplix jiġri aktar. Ejma kemm int antipatku mur. Billy. Pressjoni. Ux noħodlok ma li għannaf noħol pressjoni xkull wahda. Għamala ma tafx biex kam toqgħod tippompi, ħajja ħadli pressjoni. Noħodilek u. Tagħmel ma' rasi, mela pressjoni. fejn? Pressjoni f'rasi, da mhux fejn hawn tagħmel? idi hawn Fuq jagħmluha. idek di. Missikkax. Għajjebek? Ej, Għara ġej. taf, tippompja. Nafa sijat, inti tħoss xi ħaġa. Ej,
Seħħi, qed weġġani. Tidher l-impressjoni tajba ta' Isma'. Eh. Jaqgħu ġara xi ħaġa dal-għodu. kull ma nafu li kulħadd qam jiġri dal-għodu u inti sek li maxxex. Issa da kollox, Naħseb hi. mela ħanorqod. Issa din għamlu dak il-misħunina. ċens kompli. Mela, interessanti fil-veru sens tal-kelma. Iva kompli għaj, ma ġens, kem sertu mġejja. Mela, un-bat ersaq taf jien bil-mod, il-mod ma ħallintux jinduna, għamil bħal dak tal-films, bħal l-artist, ġismu, u dak xwazzer kraker. Schwarzenegger. U iwa, dak għax mux dilettant taħħom jien, u ersaq bil-mod u f'daqqa waħda naqbes fuq. Naqbadlu u bdejt nafas u nafaslu, s-għan ċeda. Naturalment zemmejtu taħtek bis-saħħa kollha. Sakemm spiċċaru l-ħabel. U ċungi għajat, għajma onki, satifkani għafas la sensu. Proxmu azjatiku, ħassoltu ċensor ikun għal-bicċa xol pal din. Veru, Nerx, veru. Insomma, dak il-ċinis kellu bżon derajn robusti da' sta' tlet irġil f'daqqa, Dak huwa don li ssibu mlaħħam f'xen zuzzata te. Kon tutto rispetto għal dawk kull wieħed waħda minna li għaw ġew, ġifieri. Inklużin, Mela, mela. ċens, għadek ma t-tilomx kif saret din it-taħwida kollha. Tassew ċens kompli għajdilna s-sam. Għajdilna ejja. Mux aħjan zommu għabajni. U jgħi sa ċens għajdilna s-sam. U għajdilom ċens kif sar l-isfat. Mela kollox sew ħana jdilkox kull maġara nuqqas taħsib, nuqqas ta' attenzjoni. Il-pilloli tranquilizers li suppost kelli nati l-ċung. Tajtom ir-Renzo. U l-pilloli tal-enerġija estensiva li kelli nati l-Renzo. Bella, jgħu fisbal l-ċung. Bid-differenza illi spiċċajt ruħi f'salt inkwiet. Wara kollox, minn xarbu kielu l-bakkalejaw. U ċens zuzzata reġamila. Zenjax taf għalix? Taf għalix? Taf għax għakim ma naf. Eda seggi. Eda seggi. Għajjejt. Fejn uqod bil-qeda kontet najdlek ta' Għassin tal-karozza. Għassi tal-karozza. Min jempu? Flima sens imma. Sens li għalmenu jirabbi naqra rixu. Ninsabu f'periklu kbir, ċens. Santa Barbara x'waħda din. Zdedeċ wahda din oħra ma wahdu xwahda. Issa laqsek. Ikkalma. Għalli, ħalli minn ħanajda. Ilu l-ġurnata kollha sejjeriet.